L-Awtorità Servizzi Finanzjarji ta' Malta l-MFSA organizzat konferenza ta' ġurnata fejn laqgħet lil diversi partijiet biex jiddiskutu regolament il-ġdid dwar l-assi kripto. Dan għamlitu permezz tal-Akkademja ta' Superviżuri Finanzjarji l-FSA li tellet din il-konferenza bil-parteċipazzjoni ta' aktar minn 600 rappreżentanti lokali u internazzjonali minn oqsma varji tas-setturi finanzjarji. Fil-fatt kienu huma 32 kelliem fosthom numru konsiderevoli ta' esperti barranin mill-Ewropa u l-Istati Uniti li tefgħu dawl fuq il-preżent tas-settur finanzjarju bil-għan li jkompli jinkiseb aktar arfin dwar is-sisien regolatorji li jirregolaw l-assi kripto. Il-kap eżekuttiv tal-MFSA Kenneth Farrugia innota ma' dan l-istazzjon li dawn l-assi finanzjarji virtuali aktar qed isiru komuni fid-dinja finanzjarja u għalhekk fuq livell lokali u Ewropew dawn l-assi jeħtieġu li jkollhom regolamentazzjoni b'saħħitha li tassigura l-kwalità f'dan il-qasam. Il-prinċipji japplikaw li huma li japplikaw għas-settur finanzjarju wkoll, ġifieri hemmhekk għandek l-autoritajiet u anke l-plejers li jkunu qegħdin jaħdmu jgħodu ħafna attenti għal cyber security li hija il-reġim qed jaħdem fuq is-sistemi elettroniċi. Għandek ukoll il-qafas tal-kontra ħasil ta' flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. Għandek ukoll il-protezzjoni tal-konsumatur. U innota wkoll li pajjiżna ilu li adotta fil-liġijiet tiegħu regolamentazzjoni dwar dawn l-assi diġitali u għaldaqstant l-introduzzjoni ta' regolamentazzjoni Ewropea imsejħa mika fil-qasam is-sena d-dieħla mhux se tkun ta' xokk qawwi għas-suq lokali. Bħala Malta aħna ġiġanna l-esperjenza x'bdejna nħadmu l-qafas legali mhux biss billi ktibnieh imma anke billi nagħmlu supervizjoni tiegħu. Għal dan il-għand organizzajna din il-konferenza fejn laqgħajna nhar fuq minn 60 persuna li ġejjin minn 50 entità jew regolatorja jew inkella ta' intelligence jew anke mill-law enforcement authorities barranin. U temm jgħid kif l-għana ħaret din il-konferenza kien li l-parteċipanti jaqsmu l-ideat u l-aqwa prattiċi bejnietom fil-waqt li jistabilixxu relazzjoni ta' kooperazzjoni biex dan is-settur jinżamm wieħed nadif.